Irridu li jkun hemm ġustizzja sħiħa, irridu li jkun hemm riċerka għal verità sħiħa u kompluta. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela kif kienet qed tiġi diskussa l-mozzjoni dwar il-mewt taż-żagħżugħ Jan Paul Sofija wara li ġarraf sit ta' kostruzzjoni f'Kordin fit-3 ta' Diċembru li għadda. F'diskors fejn fih il-Prim Ministru għamela ċara li mhux se jaqa' fin-nassa tal-polarizzazzjoni politika fuq dan is-suġġett, Dr. Abela saħaq fuq l-importanza li ssir ġustizzja. Dan anke fid-dawl li 7 xhur wara l-inċident għadha lanqas intemmet l-inkjesta maġisterjali. Fil-fatt Dr. Abela mer referenza għal każ simili ta' Mirjam Paċ fejn l-affarijiet imxew b'mod ferm differenti kif l-inkjesta nagħlqet fi żmien ix-xahar u 10 ijiem. Nagħmel appell ukoll biex malli jingħalaq dak il-proċess verbal. L-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija jeżerċitaw is-setat tagħhom li joħorġu minn dakinhar, joħorġu immedjatament l-akkużi u jresqu lil kull min għandhom iresqu quddiem il-qrati. Dan huwa messaġġ li rrid nibagħtu b'mod ċar ħafna. Jien neżiġi u rrid illi ssir ġustizzja sħiħa. Il-Prim Ministru sostna li jemmen li bil-votazzjoni fuq din il-mozzjoni il-Parlament irid jibgħat 3 messaġġi ċari. L-ewwel wieħed li kull min għandu responsabilità xi ġora għal dan l-inċident għandu jerfa' responsabilità sħiħa. Fil-fatt il-Prim Ministru spjega wkoll kif l-awtorità governattiva responsabbli mill-art li fiha seħħ l-inċident fetħet kawża biex tieħu l-art lura mingħand min ġiet konċessa lilu. Il-Prim Ministru rremarka wkoll li bit-tieni messaġġ f'din il-mozzjoni il-Parlament għandu jikkundanna kwalunkwe messaġġi ta' attakk fuq il-vittma u l-qraba ta' Jan Paul Sofija. Dan fil-waqt li l-Parlament għandu jkun konxju tal-passi li ħad ġab rabta ma' dan is-settur u jkompli jtejbu. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-inkjesta maġisterjali l-aqwa għodda li l-Istat għandu għad-dispożizzjoni tiegħu biex jasal għat-tiftix tal-verità f'każi bħal dawn. Dan fil-waqt li tenna li għandu fiduċja sħiħa fl-inkjesta fil-maġistrat inkwirenti, fl-espert tekniku il-professur Alex Torpiano u wkoll fl-eventwali eżitu tagħha. Hawn il-Prim Ministru madankollu rimarka b'kuntrast dak li trid l-oppożizzjoni bit-talba tagħha l-inkjesta pubblika anke kif tixet il-mozzjoni li resqet. Inkjesta pubblika miftuħa u mxandra fuq televiżjoni li tkun komposta minn persuni li triti u bil-parametri tagħha wkoll li tiddeċidihom hi. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna kif l-oppożizzjoni qed tagħti l-impressjoni ħażina li l-maġistrat fl-inkjesta għandha xi limitazzjonijiet mentri dan mhux minnu hekk kif għandha riżorsi bla limitu. Tafu kemm l-inkjesta maġisterjali għandu għodot b'saħħithom, tantu hekk illi meta għandna inkjesta maġisterjali ta' profilu li għaddej qed tesprimu il-fiduċja sħiħa illi tista' twassal għar-riċerka tal-verità kollha. U allura jien li ma nagħmilx sur President ma nużax kejl differenti. Skont il-każ li kolli qudiemu jiena jekk qed nesprimi il-fiduċja tiegħi dan ngħidu b'mod konsistenti. Il-Prim Ministru ma waqaf hawnhekk kif tenna li fl-aħħar xhur il-Gvern ħadem qatih biex itejjeb dan is-settur fosthom bitwaqqif tal-Awtorità l bini l-Kostruzzjoni u liċenzja tal-kuntratturi li bħalissa qed tiġi implementata. Brabta mal-aġir tal-Oppożizzjoni tul dan id-dibattitu, il-Prim Ministru tenna li huwa perpless anke għal fatt li fil-mozzjoni li resqet lanqas tissemma l-kelma ġustizzja. Għalhekk li nenfasizza fuq il-ġustizzja. Sur President, ara jekk il-kelma ġustizzja tiffigurax fil-mozzjoni tal-Oppożizzjoni lanqas darba. Lanqas darba. Ara jekk il-kelma ġustizzja tissemmix darba. Tissemmix darba. U ma tissemmix, Sur President, għaliex ma tissemmix, Sur President, għax fil-waqt li l-familja trid il-ġustizzja, l-Oppożizzjoni m'għandha interess fil-ġustizzja. Iżda interessata biss li din il-kwistjoni tikkonvertiha f'ballun politiku. Dr. Abela konkluda billi sostna li l-inkjesta għandha tingħata priorità massima e kif is-soċjetà barra qed titlob li dan il-proċess jingħalaq. Dan nemmen li huwa l-aqwa mod li dan il-Parlament jista' jibgħat messaġġ b'saħħtu hemm barra li kull min jopera f'dan is-settur fl-industrija tal-kostruzzjoni irid ikun serju, irid jaħdem skont l-arti, irid jaħdem skont is-sena, irid jaħdem skont l-obbligi legali li għandu, irid jaħdem b'rispett sħiħ lejn il-ħaddiema kollha illi jkunu fuq is-sit, b'rispett sħiħ lejn il-ġirien, irid jaħdem bl-ola standards u jekk ma tagħmilx hekk lid tal-ġustizzja tilħqek u trid tħallas konsegwenzi serji. Grazzi, Sur President.